Żgħażagħ jippużaw bil-pistoli fil-karozza, teddid, vetturi jingħataw in-nar, ġlied u saħansitra żgħażagħ iħebbu għal xulxin waqt li armati bil-baseball bats. Dan mhux xi trailer tal-films, iżda dak kollu li seħħ fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet f'Bormla. Kollox beda meta grupp ta' 4 żgħażagħ fosthom 3 aħwa akkużaw lil ieħor li kixifhom f'serqa. Min hawn is-sitwazzjoni eskalat. L-ewwel episodju seħħ il-ġimgħa li għadda meta żagħżugħ mill-erba' saq b'veloċità eċċessiva fi triq mimlija tfal u pponta lejn residenza ta' qariba taż-żagħżugħ akkużat li tkellem għall-pulizija. Din il-vettura ta' tip Toyota Windy issa tinsab sekwestrata mill-pulizija wara li nstabet miftuħa u parkjata pass bot mill-assa. Net News jinsab informat li l-vettura sekwestrata mill-pulizija hija reġistrata fuq wieħed mill-persuni involuti f'dawn il-każi u spiss tintuża minn diversi persuni li m'għandhomx liċenzja. Fl-istess jum il-ġimgħa wara nofsinhar seħħet aggressjoni oħra li nqabdet minn kameras tas-sigurtà u li Net News kiseb aċċess għall filmati tagħha. L-4 żgħażagħ fosthom 3 aħwa li wieħed minnhom għadu taħt l-età marru fl-inħawi ta' San Juan Tuxa biex jaffrontaw liż-żagħżugħ ieħor. F'mument minnhom wieħed miż-żgħażagħ imur għal baseball bat biex iħebb għalih. Dan tal-aħħar lanqas jista' jersaq lejn Bormla minħabba każ preċedenti fejn ta' daqqa ta' sikkina lil persuna oħra huwa jinsab barra fuq diversi kondizzjonijiet imposti mill-qorti. Eventwalment huma ħarbu mill-post meta ġew infurmati l-pulizija. L-għada iż-żagħżugħ fil-mira reġa' ġie aggredit. Dan meta marru għalih wadbulu l-pepper spray u kissrulu l-karozza fost oħrajn bit-twaddib tal-ġebel u d-daqqiet tas-sieq. L-istorja ma waqfitx hawn. Fil-lejl ta' bejn is-sibt u l-ħadd tal-ħabta tal-kwarta, ir-residenti ta' San Juan Tuxa spiċċaw imqajma wara li ngħata n-nar lil żewġ vetturi taż-żagħżugħ li ġie aggredit. Il-vetturi, Volkswagen Lupo u Toyota Starlet, inqerdu għal kollox bin-nirien. Il-pulizija konfermat dan il-każ u ninsabu informati li dwaru ġew mitkellma l-4 żgħażagħ li għandhom 16, 18, 20 u 26 sena. Persuni li tkellmu magħna spjegaw kif dak kollu li seħħ seta' jiġi evitat li kieku l-pulizija ħadu azzjoni qabel. Dan hekk kif Net News kiseb diversi recordings li fihom iż-żgħażagħ jgħeddu kemm lill-vittma u lill-ommu bi sfidi għal ġlied, da u tajjir anke bil-mejtin. Issa mhux is-sistema, issa meta niġi jiena ma jkun jaf ħadd. Missierek l-għandek fil-qabar, l-għażiż tagħkom dak li għandek fil-qabar. It-tifel tiegħek qed jitkessa, isma' minni tibqax taqla l-inkwiet mal-familja tiegħek. Kbir ħajkolkom miegħi, jekk tridu ejjew ta' fejn noqogħdu. Dawn ir-recordings issa jinsabu għand il-pulizija li kienu diġà semgħuhom fl-assa ta' Bormla qabel seħħew dawn l-episodji kollha. Iż-żgħażagħ kollha huma magħrufa sew mal-pulizija. F'ritratt li wasal għandna wieħed mill-aħwa saħansitra jidher jippoża f'vettura pistola ma' ġenbu.